Kif il-budget issa jinsab ftit aktar minn ġimagħtejn il-bogħod il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg kompla bil-laqat mal-imsieħba soċjali, laqat fejn il-Partit Nazzjonalista qed ikompli iwassal il-viżjoni tiegħu għal pajjiżna bilan il-poplu Malti u Awċi ikollu kwalità ta' ħajja aħjar. Matul il-laqgħa li Alex Borg kellu mal-General Workers Union huwa sostna li s-settur tax-xogħol jibqa' pilastru importanti għal pajjiżna fil-waqt li enfasizza il-bżonn li jissaħħu il-pagi. Qalu wkoll li hemm bżonn li jkun hemm bilanċ bejn ix-xogħol u l-mistrieħ. F'kummenti ma' Net News il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega uħud mill-proposti li ġew diskussi matul din il-laqgħa produttiva. Diskutejna wkoll diversi proposti li ħriġna fil-ġranet u l-ġimgħat illi għaddew rigward pereżempju is-sena parental leave, rigward il-parenthood tax bracket, rigward ukoll il-Work-Life Balance Directive sabiex naraw li verament ikun hawn dan il-bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja. U tkellimna wkoll rigward Għawdex, għaliex kien hemm diversi proposti min-naħa tal-General Workers Union rigward Għawdex u l-koll bilna li għandu jkun hemm iktar konnettività bejn iż-żewġ gżejjer b'saħħitha biex tinċentiva l-effiċenza fl-ekonomija Awċija. Apparti minn hekk matul il-laqgħa l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg wera tħassib fuq il-fatt li pajjiżna għandu rata ta' twelid mill-aktar baxxa fil-waqt li aċċenna fuq l-importanza li nissalvagwardjaw il-ġens Malti u Awċi. Hawnhekk huwa fakkar li matul dawn l-aħħar ġranet il-Partit Nazzjonalista ħareġ numru ta' proposti bilan li jinċentivaw it-trobbija. Min-naħa tagħha l-General Workers Union spjegat li d-dokument ta' qabel il-budget jinkludi proposti li huma marbutin mal-viżjoni fit-tul u li għandhom iwaslu għal kwalità ta' ħajja aħjar, fost l-oħrajn saħqu fuq l-importanza tas-saħħa mentali fuq il-post tax-xogħol, it-trasparenza f'pajjiżna li l-ambjent ikun priorità kif ukoll li l-ġeneri differenti jingħataw l-istess paga. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja qal li din is-sena il-proposti għal-budget imorru lil mis-settur tax-xogħol. Qegħdin naraw li mmorru oltre mill-post tax-xogħol, ġifri għandna diversi proposti dwar il-ħidma u l-leġiżlazzjoni li hemm fil-postijiet tax-xogħol. Ngħidu pereżempju li għandu jkun hemm tnaqqis qed ngħidu proġett pilota biex jitnaqqas il-ħin tax-xogħol biex nibdew naħdmu ġimgħa ta' 32 siegħa. Il-qofol ta' kollox huwa marbut mal-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini tagħna. Għal din il-laqgħa l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg kien akkumpanjat mix-Shadow Minister Adrian Delija, Ivan Castillo u Jerome Caruana Cilja.